Wara li ġimagħtej ilu qal li pajjiżi oħra jaraw lil Malta bħala pajjiż tal-maħmuġin, il-ħadd filgħodu il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech implika li l-poplu Malti mhux kburi pajjiżu. Dak li jrida tal-Grieg għaskontu jgħid li hu Malti saq fuq ir-radju tiegħu li f'pajjiżna għandu jkollna dritt li nerġgħu nkunu kburin pajjiżna. Dan għaskontu maħniex bħalissa. Li nerġgħu jkollna anki dritt li nkunu proud bi pajjiżna. Waqt l-istess intervista fuq ir-radju bħal donnu Manuel Delia li attakka l-proġett tal-Marsa Junction billi qal li hija Spaghetti Junction, Bernard Grech kritika l-proġetti infrastrutturali ta' pajjiżna għaskontu dawn ma jaħsbux għall-futur ta' pajjiżna. Imbagħad Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-kontijiet tad-dawl li għalkemm raħsu b'25% huma ż-żewġ terzi irħas minn dawk fl-Unjoni Ewropea, il-Kap Nazzjonalista għalhekk. Tal-kontijiet mhux minnu illi raħsu. Bernard Grech tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni tal-imxija u ma sab xejn tajjeb f'dak ir-rilax li ħabbar il-Gvern din il-ġimgħa b'mod kawt u kkontrollat.